Bjorn kien saqsini sena l-oħra u ma stajċ u veru baqgħet ġo qalbi u kien disappuntat, allura dis-sena trid impattija. Allura għat every penny, kull solt li ħajidħol mill-gate money, ġifieri tattik issa ħajxu se jmur għall-ALS Malta, għal Bjorn. Eżatt, fimnis għandna dal-proġett, insomma dal-konċert li idħol tiegħu fimni ħajkompli kontribwixxi biex niffinalizzaw il-ħolma li ġbarna liha waqt il-programm ta' Xarabank li għadda f'Marzu li għadda. Il-xogħol miexi ġmielu, nisperaw li bidħol li jidħol minn dal-konċert nkunu nistgħu nagħmlu passi ieħor viċin biex nikkonkludu dal-proġett u nillonċjaw din id-dar. Fadlilna ftit passi u nispera li jiġu daqsxejn iktar nies biex inkunu nistgħu nagħmlu l-ħolma sir-realtà. U hekk issa xogħol beda fuq din id-dar u inti tispera li tiġi llonċjata minn hawn ftit xhur oħra, hekk meta tixtieq li tiġi llonċjata? Għandi data f'moħħi li xorta. Nħalli daqsxejn sorpriża ġifieri. U jekk nexxinna nillonċjaw tipo fi żmien din is-sena tkun żgur sorpriża sabiħa u nkunu nistgħu nibdew nilqgħu. In-nies li ġa mistennew biex jidħlu ġa din id-dar.